Żewġ rapporti f'jum wieħed jikkonfermaw ir-riżultati pożittivi li qed tikseb l-ekonomija ta' Malta. Il-ħamis kienu pubblikati rapporti mill-Kummissjoni Ewropea u mill-Fond Monetarju Internazzjonali. F'rapport annwali, il-Kummissjoni Ewropea ikkummentat dwar l-andament ekonomiku. Hawn kien ikkonfermat li fl-2014 pajjiżna kellu tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Iżda iktar minn hekk, jingħad li f'din is-sena u li ġejja pajjiżna huwa mistenni li jkomplijati riżultati tajbin. Riżultati li mistennija jegħlbu l-medja Ewropea speċjalment fejn jidħol ħolqien tax-xogħol. Il-Kummissjoni saħħet li riformi implementati fl-aħħar xhur bħat-tnaqqis fit-tariffi tad-dawlu l-ilma u investiment fi proġetti importanti fl-enerġija qed jirriflettu fl-andament ekonomiku ta' pajjiżna. It-tema tal-enerġija kienet osservata wkoll fir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali. Intqal li frott dawn il-miżuri fl-enerġija tnaqset ir-rata tinflazzjoni. F'Ottubru li għadda l-Fond Monetarju Internazzjonali bassar li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kien se jkun ta' 2.2% għall-2014 u l-istess għal din is-sena. Iżda fir-rapport li ħareġ dan it-bassir kien rivertut għal 3.1% għall-2014 u anki għal din is-sena. Fil-waqt li l-esperti tal-IMF kienu xettiċi dwar il-bqija tad-dinja xorta jaħsbu l-pass ekonomiku ta' Malta se jaċċellera. Kemm l-IMF kif ukoll il-Kummissjoni irrikonoxxew iż-żieda tan-nisa li jridu jidħlu lura għax-xogħol u rrimarkaw kif il-qatt niżel għal livelli rekord. L-IMF faħħar is-servizzi ta' child care centers b'xej u t-tapering ta' benefiċċji soċjali. Qed ikun imbassar li d-deficit se jkompli nieżel sa 1.7% s-sena d-dieħla fil-waqt li d-dejn se jaqgħod taħt is-70% din is-sena. Fis-qarrija l-gvern laqa dawn ir-riżultati fil-waqt li qal li se jaħdem bisħieħ biex ikompli jsaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna u jwettaq ir-riformi bżonjużi li tħallew jaqgħu lura taħt l-amministrazzjoni preċedenti bħal dawk fis-settur tal-qrati, il-pensjonijiet u l-enerġija.